Il-qorti preseduta mill maġistrat Tonio Mikallef Trigona id-dikjarat li jambizzejet provi biex kan id-gafata 40 sena mill marsa jitqijat taħtatta kuza brabta mafrodi. Gafa li u għamix li bil-qtil tal eks maħbubatija u Kristina Sammud f'Diċembru tal-2010, issa għet ikun akkużat ukoll bifrodi fil-konfront ta' Missier il-vitma, raġel l-lum u għamijiet. Iben ir raġel li ġew koll hu Kristina Sammud xed kif kien intalab li l-missiru għaktar meħdax il euro biex fl-imkien jiftħu tal fnik min kelli għatma kellu il-ħajra li għamel dan. Brabta ma dan il-self kienet saret skrittura u d iżda sa izda samillada kafa ma baqax kumma ma mistiru. Xedu kol spettur li għalli is jissell flusar raġunijiet differenti fostom għalli xriti daħħal l-lomu fi sptar privat. Meta mill l-investigazzjoni tal pulizija il-rizulta li għommu għatma għamel dan. Brabta ma għtil tal-eks jihbati għaw kafa għet jenzam taħt arrest min li ma kellux flus sabiex ikun jistaj kopri l-kondizjonijiet tal-liberta provizorja. Tressa il-qorti għal ewwel darba kun ta' 47 sena min rabat mish li bl ta' til ta' martu wara li għallega sparala. Il-kas seħ 26 ta' settembru li għadda fil-rabat fil-inħawi marufa pala ta' saqajja. Min duġi arrestat il-raġel kienet jinzan fil isptar Monte Carmeli u il maġistrat Għosefa Aba Bologna u għawijġa pl-muxħati tal l-akkuzi miġuba kontri. l lebda talba l-ħelsim mill-arrest u l-maġistrat ordna li jindbat l-ura fil Monte Carmeli.